kollox jinsab lest biex minn nhar it-tnejn 14 ta' Novembru impjant ġdid f'Ħalfar jibda jilqa' il-kontenituri tax-xorb użati li se jinġabru permezz ta' aktar minn 300 magna madwar il-pajjiż. Dan huwa possibbli wara li l-kumpanija privata BCRS Malta għamlet investiment ta' 18 miljun euro li jinkludi l-hekk imsejħa reverse vending machines. Dawn il-magni se jkunu madwar il-pajjiż u anke f'dan l-impjant li għandu tagħmir speċjalizzat li jista' jippakkja dawn il-fliexken tax-xorb li jiġu esportati għar-riċiklaġġ. Lan huwa li pajjiżna jirriċikla iżjed fliexken tax-xorb li jintużaw darba u stmat li sal-2026 9 minn kull 10 fliexken tax-xorb ikunu qed jiġu riċiklati. Ftit qabel din l-iskema tidħol fis-seħħ, One News żar dal-impjant il-ġdid f'Ħalfar u tkellem mal-kap eżekuttiv Edward Ketkuti. Huwa spjega li l-konsumatur apparti il-prezz li bih jixtri fliexkun se jibda iħallas depożitu ta' 10 ċenteżmi u wara li jitfa' dan il-fliexkun fir-reverse vending machines jieħu flusu lura. Il-konsumatur mbagħad għandu l-opportunità li jieħu lura il-10 cents depositu kollu, dan huwa suġġett tal-veċċej jissejħdu lura billi jirritorna dan il-kontenitur vojt f'waħda mit-320 reverse vending machines li hawn installati madwar Malta u Għawdex. Il-kontenitur irid ikun sħiħ, mhux maffeġ, vojt, tikollu l-barcode jidher u jrid ikun ovvjament parti mill-iskema. Fil-każ tal-istabbilimenti tal-catering, id-depożitu għandu jkun miżjud biss jekk il-kontenitur tax-xorb jinħareġ mill-istabbiliment mill-konsumatur stess, dan fil-waqt li meta ikun ikkonsmat fil-post, il-konsumatur m'għandux iħallas id-depożitu u l-istabbiliment għandu iżomm il-kontenituri tax-xorb u għalhekk l-istess stabbiliment ikun jista' jieħu lura id-depożitu meta dawn il-kontenituri jintbagħtu lura lill-BCRS. Edward Ketkuti spjega li fost l-affarijiet aċċettati se jkun hemm kontenituri tal-ilma, tas-soft drinks, tal-energy drinks u tal-birer fost oħrajn. Mill-banda l-oħra, il-kontenituri mhux aċċettati se jkunu dawk tal-imbejjed, tal-ispirti, tal-juices, tal-prodotti tal-ħalib u dawk f'kartuna. Edward Ketkuti spjega kif din l-iskema se tkun qed tgħin sabiex il-kontenituri jiġu riċiklati. Din l-iskema ħankunu qed niġbru dawn il-kontenituri mingħajr ma jitħaltu ma' skart ieħor, ma jiġux kontaminati forsi minn affarijiet oħra. Fil-vannijiet u trakkijiet li ħajinġarru ħajkunu għalihom biss mela ma jiġux kontaminati u impjant f'Ħalfar ġdid dedikat biss għal daw il-kontenituri tax-xorb.